Matul il-pandemija tal-COVID-19 f'pajjiżna rajna numru ta' restrizzjonijiet imposti u anke tibdil fihom minn żmien għal żmien. Dawn ġabu magħhom multi għal min mar kontra regoli, inkluż għal negozji li jinstabu mhux konformi mal-avviżi legali li kienu fis-seħħ mill-awtoritajiet. Malli reġgħu fettħu l-istabbilimenti tal-catering u bdew jilqgħu nies bil-qiegħda, id-Direttorat tal-Konformità u Regolamentazzjoni fl-Awtorità tat-Turiżmu kompla jagħmel spezzjonijiet fir-rigward tal-implementazzjoni ta' standards u protokolli obbligatorji f'Malta u Għawdex. Tajjeb wieħed isemmi li meta dawn l-uffiċjali tal-MTA jinnutaw ksur żgħir tal-liġi jiġbdu biss l-attenzjoni tal-operaturi biex jirranġa tali ksur kif xieraq u jiġu mwissija verbalment. Min-naħa l-oħra, jekk il-ksur tal-liġi jkun wieħed kbir jew regolari u persistenti, tittieħed azzjoni legali, normalment permezz ta' multi. Matul ix-xhur ta' Mejju, Ġunju u Lulju inħarġu 36 multa ta' dan it-tip. Dawn jinkludu multi fejn instabu aktar persuni f'daqqa mill-limitu permess f'dak iż-żmien kif ukoll dwar ksur ta' standards ta' distanza soċjali fi stabbilimenti tal-catering. Dawn in-numri huma separati mill-istatistika li pubblika Net News fl-aħħar jiem meta iwrejna li mill-bidu tas-sena inħarġu aktar minn 22,000 multa.